kemm nieħu gost tajtuli Joseph. Għall-aħħar darba bħala mexxej tal-Partit Laburista f'Kordin, Joseph Muscat kellem lis-segwaċi tiegħu. Madankollu tul id-diskors wieħed seta' jinnota li ċ-ċabċib ma bedix ġej mand kulħadd bl-istess mod u l-appell tal-mexxej li sejjaħ għall-laqda żgur li ma wasalx għand kulħadd. Indunajt ukoll min huma l-veru ħbieb. Kulħadd seta' jinnota li kien hemm min għannaq lill-Prim Ministru xenti, kien hemm min beka, iżda kien hemm min injorah jew sforza ruħu biex joħodlu bidu. Mhux tal-li hekk tal-gwerra interna fil-Partit Laburista komplit fuq il-medja soċjali b'reazzjoni għal min kien bil-qiegħda wara Muscat waqt id-diskors tiegħu. Jien qatt ma mexxejt bil-Facebook u mnalla ma kienx hekk. Spikka bla dubju eloġju lilu nnifsu bħarsa lura lejn iż-żmien li għamel imexxi l-Partit Laburista u ftaħar fuq li ftaħar bir-rebħiet elettorali tiegħu. Ftaħar li ġab lil Malta l-aqwa fl-Ewropa u ftaħar li se jħalli lil tawarajh ħafna minn fejn jaħilbu. Lil Chris u Robert ngħidilhom aħilbu għax issa hemm minn fejn. Madankollu Joseph Muscat nesa jsemmi l-vera problemi li se jħalli lil tawarajh, nesa jsemmi li fost ir-rebħiet tiegħu Malta tilfet bil-kbir, speċjalment fl-aħħar xhur u tkissret ir-reputazzjoni. Tkissru l-istituzzjonijiet fuq kollox nesa li f'nofs skandlu wara l-ieħor naqas milli jirreżenja u jerfa' responsabilità politika. U nerfa' r-responsabilità ta' dawk l-iżbalji kollha li saru minni jew minn ħadd ieħor għax fl-aħħar mill-aħħar jien kont responsabbli ta' kollox. U anke l-mumenti tul is-snin li kont Prim Ministru rrekjedew li xi ħadd jerfa' responsabilità politika. Dejjem ħadthom dawn id-deċiżjonijiet. Però fuq kollox, fost il-ftaħir, Muscat nessa li qatt m'għamel leġislatura sħiħa fil-gvern minkejja r-rebħiet li semma li kiseb għall-partit, minkejja l-istqar li kien responsabbli ta' kollox li ħallas l-ogħla prezz politiku, preferenza r-riżenja tiegħu. Muscat nessa wkoll li ilu aktar minn xahar li rreżenja u baqa' Prim Ministru. Nessa li tul dan iż-żmien kollu fil-waqt li hu sifer fuq li sifer, Kastilja komplet tissemma b'mod kontinwu fil-qrati fl-involviment tal-qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. L-aqwa fl-Ewropa! Nessa li fil-Parlament Ewropew il-maġġoranza assoluta sejħet ar-riżenja tiegħu, f'Malta eluf niżlu fit-toroq jipprotestaw bl-istess qajta, tant nesa li qal li se jkompli jkun involut fil-Parlament għażmien li ġej, iżda ma qalx sa meta. U nemmen li l-aqwa żmien ser jkompli, anzi l-aqwa żmien qatt fadallu ħafna biex jintemm. Joseph Muscat ftaħar li kiseb ħafna għall-età li għandu, persuna li bdiet tmexxi l-partit meta kien għadu żagħżugħ, iżda naqas milli jsemmi li fl-aħħar jiem ingħata t-titlu dinji tal-korrot tas-sena 2019. U dak mhux se jħassru ħadd. L-aħħar diskors kien wieħed imirat biss għaċ-ċabċib u biss biex ibikki lil dawk li għandhom għall-qalbhom lil Muscat jew lill-Partit Laburista. Diskors li ħalla lil ħafna jistaqsu x'ser jiġri minn Malta tagħna. Inħobbkom. Kien Kutajar, Net News.